hija kundizzjoni li taffettwa primarjament il-connectivity tissue tal-bniedem, ġifieri taffettwa prattikament l-organi kollha li hemm sintomi varji minn fejn tista' tinduna li wieħed ikollu Marfan syndrome, però mbagħad hemm anke genetic tests li jsiru biex jikkonfermaw id-dijanjosi. Apparti hekk taffettwa wkoll ħafna l-cardiovascular system tal-ġisem, tista' taffettwa wkoll anke l-skeleton tal-bniedem. Taffettwa qisu wieħed persuna f'kull 5,000, ġifieri on average, ovvjament, imma tista' taffettwa kulħadd, ġifieri hija xi ħaġa ġenetika, però jista' jkun ukoll li tkun offset anke fl-individwu. In a nutshell dik hija Marfan. Ovvjament m'iniex persuna medika, ġifieri jekk ovvjament wieħed irid tifittex iktar informazzjoni jista' jidħol anke fuq marfan.org fejn hemm informazzjoni li hija quite reliable. Il-messaġġ tiegħi naħseb iktar milli għal persuni li għandhom il-Marfan syndrome hija persuna li għaddejja minn kwalinkwa sitwazzjoni forsi diffiċli fil-ħajja li speċjalment għal persuni li għaddejjin minn problemi ta' mart rari. Naħseb li sajjeb li nkunu koraġġużi li nitkellmu fuq dawn il-kundizzjonijiet ħalli għalkemm aħna rari ovvjament inqajmu kuxjenza tal-bżonnijiet li għandna u jiġu indirizzati dawn il-bżonnijiet. Forsi mhux għalija biss imma anke għal ħadd ieħor li m'għandux vuċi.